Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Joe Ellis qal li mhux ideali li t-tieni l-akbar bank f'Malta se jkollu poter kbir fuq il-kandidata tmexxija tal-istess partit Adrian Delia f'każ li jinħatar kap tal-oppożizzjoni u possibilment Prim Ministru futur. F'artiklu fil-Gazzetta llum, Ellis kiteb fit-tul dwar Delia u qal li dan ġie kontestat għal bosta raġunijiet fosthom il-kwistjoni tal-kuntratt ta' kostituzzjoni ta' debitu illi permezz tiegħu u martu flimkien ma' oħrajn daħlu garanti għal dejn ta' 7.2 miljun euro ta' kumpanija li qiegħda tiżviluppa appartamenti f'Għawdex. Qal li hu kien fost dawk illi kemmex wiċċu b'din l-aħbar u sostna li Delia messu indika li kellu problemi mal-bank. Qal li dan in-nuqqas ġie ċensurat mill-Kummissjoni Konsultattiva dwar l-Etika illi nħatret mill-Kunsill Amministrattiv. Sostna li minkejja li Delia qed jgħid li lesti biħsemu fil-kumpanija xorta jibqa' garanti u jista' jintalab iħallas l-ammont sħiħ mal-bank bla ma jingħata l-ebda raġuni. Biex Delia jeħles kompletament mid-dejn li għandu, irid ikun hemm il-kunsens tal-bank u dan jista' ma jingħatax għall-avukat Ellis. Dwar l-allegazzjoni ta' kont bankarju f'Jersey biex jaħsel flus mill-prostituzzjoni, Ellis jgħid li Delia ma kienx konvinċenti. Il-kandidat nazzjonalista Sitt dan mhux qed ngħidu jien imma joħroġ mir-rapport tal-Kummissjoni tal-Uwisgalja. Abbażi ta' dan ir-rapport il-Kunsill Amministrattiv unanimament ħeġġeġ lil Delia biex jikkonsidra l-pożizzjoni tiegħu u effettivament jirtira mit-tellieqa. Sostna li waqt li Delia ħada qatta bla ħabel kontra l-famuż establishment tal-Partit, innota li flekk imsejjaħ establishment tal-Partit hemm bosta persuni prominenti li kienu qed jappoġġjawh fil-miftuħ u jmexxulu l-kampanja. Qal li waqt li Delia qed jgħid li se joffri mod ġdid kif se jwettaq il-politika, fir-realtà mhux xejn ċar. U għad hemm jgħid li min se jinħatar kap irid jiżgura li l-Partit jibqa' maqut għax jinsab ferm fil-qrib ta' Xiżma. Huwa kkundanna wkoll is-segwaċi ta' Delia fl-istamperija u qal li mġiebthom ma kienet aċċettabbli xejn. Qal li mhix aċċettabbli lanqas l-intimidazzjoni illi saret fil-konfront ta' min mhux jappoġġjawh. Jekk Delia jrid jibda fuq siq tajba jekk jilħaq kap, irid irażżan l-elementi xejn sbieħ fost is-segwaċi tiegħu, elementi li bessqu fuq il-karozza tal-kap attwali tal-Partit Nazzjonalista u anke qudiemu. Komportament xejn aċċettabbli li jħasseb lil ħafna li għandhom il-Partit Nazzjonalista u d-Demokrazija tal-pajjiż għal qalbhom qal Ellis waqt li tenna li fazzjoni telliefa tista' ssir permanenti fih dan il-Partit u li l-episodji ta' għajb li assistew għalihom m'għandhomx jirrepetu ruħhom.